Musica, musica. Ecclesia Sisters, Ecclesia Sisters. All right, yeah. All right. Meta konna barra, għattilhom saħsbu għal-ulin, għal-ulin, inħallu fil-ejl bambin. Fil-fatt, għandna messaġġ minn għand l-isqof, għalikom, isma. Sisters, jiena nawguralkom ħafna li għaddejtu għal din il-fażi ġdida, nagħtikom parir wieħed u tifhmuni. Lew qed nirringrazzjakom ta' dak kollu li tagħmlu. Il-parir huwa dan: kunu dak li intom u wibqgħu dak li intom, jiġri x'jiġri. Imma nawguralkom. Kif qed tħossok, sisti? Ġalale. Ġalale. Tidu tajbu xi ħaġa ta'. Xejjek. Ma stennejniex, jew ma stennejtiex, żgur. Kif qed tħossukom, rajt jew. Se għax ħadd malan dawn. Niflok fuq ix-xarabank isni fuq l-ajruplan bħalissa. Isma, isma, tajjeb ngħidu kif bdiet din l-istorja, mhux hekk? Di għandha x'taqsam ftit ma' xarabank għaliex proprju kienu hawnhekk, ikantaw song illi Sister Michela kidbet u kantawa flimkien meta mietet Annabel. Annabel tiftakru biħħejna dawk il-kodba kollha 17,000 ktieb u daw kitbu song. Kitbita waqt il-funeral, waqt li għaddej il-funeral propju ta' Annabel. Ma li simgħu biċċa minn din is-song. U dik in-nar, ma ta' konna hawnhekk kux vera, jien qed tilkom, għax ma titlux għal Eurovision. Tiftakru? Niftakar. U intom lejtu taħsbu li qed niċċajtaw. Ma fil-fatt ma kienx ċajta x'bqajna nspjega ngħidulkom u fl-aħħar dħaltu għal Eurovision. U issa se tkunu mal-finalisti. Thank you. Jiġifieri intom ma kkupjajtux il-sorpristina ta' The Voice għaliex fil-fatt kienu għalwa. Allora, qabel, mhux hekk? Jiena, Mela, aħna fil-fatt nixtiequ ngħid li s-song jisimha Love and Let Go. U Love and Let Go għaliex? Għaliex aħna l-ħidma tagħna ma' tfal torbotna ħafna ma' dawn it-tfal għaliex tfal li nsiru nħobbu ħafna. Però mbagħad jiġi żmien, jiġi mument fil-ħajja tagħna li rridu nħalluhom jimxu l quddiem. U tħossuha diku? Hija ħafna. Is-sister hemmhekk minn għalija inti u qatt li għandek xi tifel jew xi tifel. Ħalis qegħdin jarawna kollha ġifieri baqgħu flimkien qed jarawna. U anke meta noħroġ u semgħani nitkellem qal li minti sejra xarabanku ħadd tibqgħu qatlu li ser għaradek li ġejja lura. Imma meta jitlaq xi tifel jew tifla hekk xi tħossu? Nħossu għafsa ta' qalb, u għax nafu għal speċi li dil-ħajja tagħna hekk imma deep down tkun ilek tgħix 103 snin, 4, 5 skont kemm mhix faċli. Għalhekk love and let go, mhux hekk għalhekk love and let go. U fil-fatt dikinhar meta ngħid magħhom dew jgħiduli li darba fetħu l-bieb u sabu tifel ta' sentejġo kaxxa.
U jim dejt najt ta' sentej, u bata' t-telom ta' sentej, kif għagġo kaxa ta' sentej? Imma fil-fat kien ta' satejn, ta' satejn, bix ta' sentej, ta' satejn. Il-madre li mux edamana, il-rakuntat li kif fetħet sabet raġel għalla għandu bejbi fideħ għalla jow iż-zommu jow niflaxi għahdan. Dali għaddu minnom dan is-sojtu s-somm, fil-fat ija fuq ekk ukoll, mhux ekk fuq din is-soru li s-sib. Aħna wkoll sibna xi affajt ukoll fuq il-Facebook ta' Sister Michela, per eżempju. Xi ġralek int, sister? Nara, naraw dan xi, naraw dan xi. Ħa naraw sibna fuq il-Facebook ta' Sister Michela. Emmi. Emmek fil-Brażil u fil-Well You Day. Esperienza veramente indimenticabile. Il Jew Day, il Jew Day. U għanna li sister Denise, nikxu għawnek u kol, ta' 24, lajt l-ewel bewsa, ma ta' rispondejtu. Kellek, sister, kellek. Skontet għajt ma skoċċi, skontaw, dex konet lajna weekend, skontet għajt ma skoċċi, insomma, mbat l-lukando, whatever. Il-lovebirds. Il-lovebirds. Fil-fat, meta marru jirrekordjaw, għand Filip Vella, għanna morna maħħom, u sabu sorpriza, għaraw da xej sabu. Thank you, bonjour. Wow! Eccellenza! Auguri. Auguri, Minissa. Ringraziamo. Come il barca dell'Arcisco. Prose. Netta dubbio. Very nice. Prose. Thank you. Inauguralco. Il manelli da barca. Signori, klimu mużika ta' Filip Vella ikantaw il-grupp ta' soljiet jismu Ecclesia, Love and Let Go. Last night I heard a knock, I opened the door, found a brown box lying on the floor. And in the box, a day-old baby left in the cold. He was there with a note of despair, walking on the tightrope, pleading for hope. It's all about the children, it's not about us. We shine with the beauty of these rough diamonds. We love and let go. It's all about the children, far from our hearts. Spread the wings of angels, time to let them grow. The love and let go. Hawnhekk għandna magħna lil Mark.